Jien wen Camilleri, u flimkien maħabib tiegħi Peter Borg, riġna b'lidea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Jina Aleandro Spiteri Monsigneur, A-L-E-A-N-D-R-O, Spiteri, kulħad suppostja fiktbu, Monsigneur, M-O-N-S-I-G-N-E-U-R. Il-professjoni tiegħi mużiċisti jena, full-time, songwriter ukoll, nikkomponi, ukoll keyboardista Red Electric, li tħolli ħafna mill-ħin tiegħi, apparti hekk ukoll nagħmel session work, nejn fejt l-ċertu arranġamenti, nħobb nallem ukoll jekk b'xi mod nista' ngħaddi esperjenza tiegħi jew xi ħaġa li naf lin-nies jew definitely xi ħaġa li nħobb nagħmel. That's really it. Minn fuli tisa xi 11 kont minn dawk li jipprova jagħmel kollox, jekk hu sports, jekk hu elf sport differenti. Ta' xi 11 mbagħad mort għall-ewwel lesson tal-pjanu, kont mort ma' hija niftakar kellu lesson tal-pjanu hija u kont mort miegħu. U niftakar li l-feeling tal-ewwel lesson tal-pjanu kien differenti ħafna minn affarijiet oħra li qatt ħassejtu. Kollok dak il-feeling tgħid di xi ħaġa li vera nixtieq nipprova. Insomma, bdejt il-pjanu, bdejt niżviluppa u isni iktar bdejt nara improvement, iktar indunajt li hija xi ħaġa li vera rrid nagħmel u li ġara wel isni warrabt kollox, vera ġejt immers speċi ta' fil-mużika. U mbagħad push li ħadd kienet meta wara li l-estate is-sekondarja kelli 16-il sena ġifieri kien ċempilli Ivan Borg li huwa l-basis ta' Red Electric illi kien jgħallimni sana Luigi qed tara jien nistja ċempilli Ivan Borg għadna t-teacher tiegħi qed dixini speċi ta'. Insomma, ċempiltlu dak żmien kont għadin indirizzah bis-ser, qed lu hawn ser, qed lu alright, qed lu spiċċa x'inqala qed jiena jew ġara xi ħaġa bl-iskola jew daħħal xi daħ ħażin jew hekk. Qalli ħaj għalej, qalli insomma, qalli qed lu spiċċa ta' kollox sew qalli don't worry, qalli m'ġara xi ħażin, qalli Red Electric qalli ħandoqgħu gig, qed tu qiegħed għandhom xi tieġ Malta jew hekk jien qed xejbi. Qalli u għandna bżonn keyboardist, qalli spiċċa ta' qed naħdmu għandna bżonn keyboardist tas-set il-ġdid. Tu tajjeb, qalli issa l-gig qalli huwa Poland, qalli ġo Festival Poland. Ma kienx festival żgħir, anzi pjuttost kien festival kbir, kien hemm bands bħal Five Finger Death Punch, per eżempju kien hemm Slayer ukoll warajna, jiġifieri kienet esperjenza quite a big, quite, you know, with a bang jiġifieri. L-unika esperjenza li kelli ta' gigs kienu ġo bars, you know, maximum audience li kont rajt kienet, I don't know, 150 people jiġifieri. Obviously, disbelief speċi ta' was like, ovvjament namela, kind of, and some amilta, and, you know, kind of from then on, it just, life was never the same speċi ta', like, it completely changed. I mean, il-lum dinja tal-keyboards saret enormi, fil-sens, il-lum keyboardist sar madux pianist, fil-sens għandu function, jista' jimla il-varjetà ta' strumenti ta' sejjes li hemm madux jaħseb biss bħala pianist. Allura trid tkun kapaċi li jekk if you're gonna sit in a song trid tara postok fejn hu l-aħjar u trid tiddetermina kemm ħad tkun preżenti, kemm inti x'għad tkun preżenti u dal-affarijiet. Bħala stil, inħobb varjetà ta' stili m'inhiex xi wieħed li nemmen ħafna fil-ġeneri fis-sens li nemmen li hemm xi ġeneru aħjar. Jew tal-klassizmu speċi ta' ġeneri, inħobb ħafna l-jazz, jiġifieri inħobb nistudja ħafna l-jazz waħdi, inħobb ħafna l-minimalizmu, inħobb il-pop, inħobb il-rock, jiġifieri minn kollox tista' tieħu xi ħaġa u kollox fil-ħin u fil-post it-tajjeb jagħmel sens. Jekk hux studio jew live, naħseb illi live hemm ċertu feeling li huwa unmatched fis-sens illi l-ispontanjetà tagħha hemm ir-riskju li qed tieħu illi something can go wrong, but something can also go right. Toġobni ħafna l-fatt li inti għandek in-nies miegħek u n-nies they're caring for you, fis-sens illi n-nies ġew u ma jixtiequ li l-kunċert imur tajjeb u hemm this sense ta' mutual kind of understanding bejn l-artist u bejn il-crowd. Studio li għandek huwa tista' tidħol fid-dettall, għandek ħafna iktar ħin għall-kumplessità, għandek ħafna iktar ħin biex tanalizza l-affarijiet biex tieħu deċiżjonijiet. Allura hemm naħseb differenzja li fl-istudio għandek ħafna iktar loġika, live għandek ħafna iktar intuition.
u jespeċi ta' dil-battalja bejnu. Għamin naħseb il-wol tajjeb ta' producer tajjeb huwa li jinaqqas id-deċiżjonijiet fil-verità. Għax naħseb li tidħol ġo studio u hemm ammont unlimited ta' deċiżjonijiet mhijiex ħaġa tajba. Jiġifieri naħseb producer tajjeb għandu jpinġi qisu ċirku ta' fejn ħanoperaw, tipo aħna nkunu qed naħdmu hawnhekk f'dat ċirku u d-deċiżjonijiet qisu f'dat ċirku ħanedhom. Issa producer tajjeb kapaċi jsiblek dak iċ-ċirku kemm ħajkun kbir, fejn ħajkun, flim area, flim ħossu hekk. Jiġifieri li hemm sabiħ ukoll li taħdem ma' producer li taħdem ma' nies fl-studio hija li qed issib kompromess bejn l-idejat u idea tiegħek kontra l-idea tiegħi qed nimbuttaw ftit il-xurxin biex naslu f'dak il-post it-tajjeb tan-nofs. Jekk għamilx impatt fuq il-ħostel elettriki hija mistoqsija li nistaqsi ħafna li nnifsi wkoll għax along the way għax ħaġa li neżamina għaliex wara kollox kull min jaġġo band speċita hija hemmhekk biex hopefully ħalli marka tajba fuq il-ħoss. Nemmen illi qabel kont hemm jien il-ħoss kien ħafna inqas synth based, jiġifieri kien ħafna iktar bbażat fuq kitarri u live instruments. Ovvjament b'introduzzjoni ta' synth ġejna isna bħala band għax iktar aware ta' ċertu arranġamenti indunajna li hemm speċi ta' forsi hemm spectrum ta' sounds illi forsi jagħmlu sens blended flimkien, jiġifieri nemmen li l-impatt ta' hekk kien wieħed tajjeb. Naħseb l-iktar gig li tallimt naħseb minnu li hekk inżilt u qed inbdilt minn dal-gig, naħseb kien meta daqqejna ma' Joseph Kalleja l-Fosos fi 2019. U raġuni kienet li niftakar kont lajt fuq l-istejġ u kien hemm jien ħadd post il-pjanist Taljan li kien hemm fuq il-grand piano tiegħu, insomma, u niftakar qabel tlajt qabel tlajt fuq il-pjano niftakar ansjeta kbira għax ħassejt li ħan nirreplejsa xi ħadd li speċi ta' kont qed narah tajjeb ħafna u hekk qed illa l-wet speċi ta' this is anxiety inducing speċi ta' ħaniħu post tal-bniedem jiena. U insomma tlajt hemm u qed you know what qed I need to trust myself, ħanagħmel il-parti tiegħi tajba and that's it speċi ta'. U niftakar inżilt insomma it was a good gig, il-parti tiegħi għamilta tajba u qed speċi ta' irrid nikun paralleli n-nifsi mhux ma' nies oħra imma miegħi n-nifsi stess. Fej kont il-bieraħ u l-lum fejn hija rather than fej hija dak il-bniedem jew fejn huma nies l-oħra. So that was definitely a learning curve. Le, ifhimni, ovvjament band għandha ħafna, I mean in-nies jaraw it-tlet minuti tad-diska jew jaraw dik is-sija li tlajt fuq l-istejġ ma' wara dak is-sija hemm sija twal ovvjament ta' planning u messaġġi u ċempel u insomma ħafna affarijiet the whole works. U li għandek tajb ukoll f'kull band għandek karattri differenti titanalizza l-weaknesses tal-bniedem, titanalizza l-strengths tal-bniedem u trid taħdem obviously in accordance ma' dal-affarijiet. U iktar ma tkun taf x'inhuma dawk l-strengths u l-weaknesses tal-nies li qed taħdem magħhom, iktar tiġi faċli li taħdem u l-weaknesses mhux jekk ħareġ weakness ta' bniedem mhux tirrealizza li huwa weakness u tgħid, you know, isma' let's work around this speċi ta' let's you acknowledge that it's a normal thing. Kif beda l-COVID sentejn ilu, konna dak kif bdejna naħdmu ma' publisher Ingliż, għaw pala Red Electric, u malli beda l-COVID insomma u l-attivitajiet kollha waqfu, speċi għedna, isma' irdonu xi ħaġa kind of, għedna, jitaf kif artist m'għandux kwiet, fi sensi li artist dejjem ikollu dik il spark li jara kif ħajoħroġ b'xi mod jew joħroġ ġifri jekk mhux mill-live jew jekk mhux mingħajr jew minn hemm b'xi mod tara x'ħadd ivvinta dejjem. Insomma, għu niftakar s-sakarna ġifiri fl-studio u niktbu, u dejna n-nuru d-diski, insomma, u b'nidi relazzjoni ma' dal-publisher, u l-lum wasanna f-punt, we solidified our relationship u għet niġu published minnom. Ovvjament, ja, step ġdijt għal-Red Electric għax għet naħdmu ma' songwriters barranin, producers barranin, u interessanti ħafna li taqsam daw l-esperienzi ma' nies li ġejjin minn partijiet differenti tad-dinja, għaddew minn ħafna stejjer differenti, backgrounds differenti. Allora bla ma trid il-mużika tiġi iktar rikka. Hija eċitanti ħafna, hija hopefully l-livell li jmiss għalina u hopefully minn hawn onwards and upwards. L-ewwel ħaġa li tiġri dejjem hija espresso fil-għodu, ġifieri never missed. Inqatta ħafna ħin ġo dil-kamra stess, nagħmel ħafna productions ma' Peter Borg u ma' Red Electric insomma ġifieri il-jobs dejjem varji u dak huwa sabiħ tal-mużika l-verità li
kull jum tinħolloq xi ħaġa ġdida li ma tkunx qed tistenna jidħol messaġġ, tidħol telefonata, isma' għandna dal-proġett, trid tidħol, alright, tlaqna. Naqra ħafna ġifri jekk imur id-dar my downtime ġeneralment inħobb naqra various topics. Mbagħad, you know, ħarġa l-ewwel hemm, you know, downtime. Eħe, di tal-backup plan Malta naħseb issaqsuha ħafna nies. Minix ċert jem tirrifletti tajf fuq situazzjoni tal-arti f'Malta, l-fatt li nsaqsuha ħafna, għaliex nemmen li f'pajjiżi barranin jekk persuna jgħid jinħansir mużiċist, laqas biex tgħaddilu minn rasu li jkollu żomm backup plan. Jiena ngħid għalija nemmen fully fil-prinċipju ta' immersion, jiġifieri jekk inti tkun mużiċist, immerse yourself in music 24/7, kun mużiċist, għejx bħala mużiċist u is-suċċess, and by success I don't mean li inti tkun celebrity jew li jkollok il-fama, by success I mean li inti tgħix bħala mużiċist at the end of the day. Dak nemmen jiġi bħala speċi ta' isu bħala side effect ta' dedikazzjoni tiegħek lejn il-mużika. Jiġifieri jien personalment ma nemmenx fil-backup plans li. Aha, so bażikament kieku kelli nagħti parir li l-nifsi qabel meta kelli 16 qabel irċevi dik telefonata, it would be li ma neqafx ġifieri, and as simple and as vague as that sounds, naħseb li hija l-unika ħaġa li hija fil-kontroll tagħna fil-verità li tibqa' tipprova u tibqa' taħdem u tibqa' tistinka. Hija tela u hija tela wieqfa ħafna u tela li ħatejja tiela bażikament imma kif titla speċi ta' l-veduta sabiħa.